L-ewwel fażi tar-riforma fil-qorti tal-familja tintroduċi bidliet sostanzjali fil-qafas legali u fil-mod kif jitmexxew il-proċeduri relatati ma' separazzjoni, divorzju, kustodja, aċċess u manteniment. Il-miżuri jinkludu liġi sussidjarja ġdida kif ukoll emendi fil-Kodiċi Ċivili, fil-Kodiċi ta' Organizzazzjoni u Proċedura Ċivili u fil-Kodiċi Kriminali. Wieħed mill-aktar aspetti ċentrali ta' riforma huwa l-istrutturar mill-ġdid tal-proċess tal-medjazzjoni. Il-partijiet issa ser ikunu obbligati jippreżentaw nota ġuramentata u dokumentazzjoni dettaljata sa mill-ewwel stadji, filwaqt li l-medjazzjoni trid titlesta f'terminu massimu ta' 8 xhur, illi jista' jiġi estisa sena f'ċirkustanzi partikolari. Jekk wieħed ma jidirx mingħajr raġuni valida, il-qorti tieħu l-miżuri neċessarji. Ir-riforma ssaħħaħ ukoll l-irwol tal-avukat tat-tfal illi jaġixxi bħala gwardjan ad litem u jipprovdi rappreżentanza legali lil minuri fl-aħjar interess tagħhom. L-avukat jista' jippreżenta sottomissjonijiet tiegħu quddiem il-qorti u jassisti lit-tfal kemm fil-proċeduri ta' medjazzjoni kif ukoll fis-seduti ġudizzjarji. Bidliet importanti qed jiġu introdotti wkoll fir-rigward tal-manteniment, fejn id-deċiżjonijiet tal-qorti jridu jkunu motivati u bbażati fuq il-bżonnijiet tal-ulied kif ukoll fuq il-mezzi u l-kapaċità ta' kull ġenitur. Il-liġi tipprevedi wkoll li l-ħlas tal-manteniment jista' jinqata' direttament mis-salarju jew permezz ta' ordni permanenti ma' istituzzjonijiet finanzjarji. Il-qafas il-ġdid jindirizza b'mod speċifiku l-kwistjonijiet ta' kura, kustodja, residenza u aċċess. Bil-prinċipju ewlieni jibqa' dejjem l-aħjar interess tal-minuri. Kull ksur ta' digret relatat ma' aċċess jew kustodja jista' jwassal għal miżuri ċivili u kriminali, inkluż reati ġodda fil-Kodiċi Kriminali. F'każijiet li jinvolvu allegazzjonijiet ta' vjolenza domestika jew manipolazzjoni intenzjonata tal-minuri, il-qorti tingħata setat aktar estensivi sabiex tissospendi l-medjazzjoni u taħtar esperti jew avukat tat-tfal, filwaqt li allegazzjonijiet folot jistgħu jiġu riferuti lill-awtoritajiet. Il-pakkett ta' riformi jinkludu wkoll miżuri amministrattivi u infrastrutturali, fosthom it-twaqqif ta' support office, taħriġ speċjalizzat għal professjonisti kollha involuti u l-bini ta' qorti tal-familja ġdid, bilan li s-sistema tkun aktar effiċjenti u sostenibbli.